Mela, dal-ħar konna għadin nikkonsidraw kif Ġesu iltaqa' ma' dak il-żagħżugħ Ani li saqsih dwar il-ħajja eterna u Ġesu spjegalu u iż-żagħżugħ ix-xogħol moġbux. Ġesu mbagħad wissa lid-dixxipli tiegħu kemm huwa perikolus il wieħed sinjur diffiċli li jidħol fis-saltna illa għax għandu ħabta li jafda fuq il-proprjetà u fuq il-flus tiegħu u lil Alla jinsieħ. Imbagħad Pietru wieġeb bil qallu ara, aħna ħallejna kollox u segwejniek. Mela x'se jkun hemm għalina? U Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom illi fir-riġenerazzjoni meta il-bniedem ipoġġi fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom li segwejtuni ukoll se tpoġġu fuq 12 tron u tiġġudikaw it-12 tribù ta' Iżrael. U minħalla djar, jew aħwa subien, jew bniet, jew missier, jew omm, jew tfal, jew eljiqi, minħabba ismi għad jirċievi 100 darba aktar u se jiret il-ħajja eterna. Imma ħafna li huma l-ewwel għad ikunu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Din hija l-kelma tal-Mulej. Trid jew ma tridx, kuljum tittuża r-rieda tiegħek biex tieħu deċiżjonijiet. Jistgħu jkunu deċiżjonijiet foqra, deċiżjonijiet għaqlin, però ma tistax taħrabha jekk inti bniedem trid il-ħin kollu tiddeċidi u trid tagħmel l-għażliet tiegħek. Hawnhekk naraw liż-żagħżugħ illi avolja rċieva l-aħjar istruzzjoni dwar il-ħajja eterna, iddeċieda illi iżomm it-teżor tiegħu li kellu fuq l-art u allura irrifjuta li kollu t-teżor tiegħu fis-smawiet. Ħafna nies hekk jaġixxu għalkemm jisimgħu l-aħbar it-tajba u Ġesu finalment qallu ejja u segwini. Dik hija triq tal-għerf. Li segwi wara l-ħaruf, wara dak illi miet biex jaħfrinna dumbietna kollha. Xi wħud jisimgħu din l-aħbar tajba u jagħmlu deċiżjoni totalment traġika. Mhux kulħadd. Infatti Pietru x'insemma wkoll dwar il-periklu tar-rikkezzi u Ġesu qal illi eħfef illi jgħaddi ġemel minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' smawiet. U spiċċa biex qal illi fl-aħħar mill-aħħar isma' is-salvazzjoni għalikom il-bnedmin impossibbli. Ma jistgħux issalvaw li konfuskom, imma għal Alla kollox possibbli. Alla huwa s-Salvatur, Ġesu qiegħed qudiemna bħala l-tama tagħna. U Pietru allura mbagħad jintervjeni u wieġeb billi qallu ara, aħna ħallejna kollox segwejniek. Aħna differenti minn dak iż-żagħżugħ li għadu kif tkellem miegħek. Aħna differenti, u infatti aħna hija enfatika. Aħna differenti mill-oħrajn. Pietru u sħabu, Pietru, ħuħ, Indri, Ġagbu, Ġwanni, minn sajjieda, tajjeb, Ġesu qalilhom ejja warajja u jiena nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Il-Mattew minn bankier, tajjeb, qallu segwini. Dak ħalla il-banka tad-dazju għam u segwieħ. Dawn in-nies għamlu deċiżjonijiet radikali illi deċiżjonijiet li bidlu il-korsa kollha ta' ħajjithom, il-bqija ta' ħajjithom. Pietru sħabu għamlu dak li Ġesu iddomanda minn għandu. Kienet domanda qawwija ħafna. Mimbarkaw fuq ħajja ta' fidi fi Kristu. Qabel forsi kienu aktar qegħdin effissati fuq il-karrieri tagħhom fis-sajd u oqsma oħra, imissa aħna qegħdin insegwu li Ġesu qegħdin niddependu fuq ċedew il-possedimenti tagħhom, il-familji, il-ħbieb, l-impjieg tagħhom, nidmu minn dnubietom u issottomettew għas-sovranità ta' Kristu. Għarfu li Kristu huwa il-ħallieq sovran li ġie fostna biex jaħdem il-fidwa tagħna. U allura ċaħdu lilhom nfushom, forsi kellhom il-preferenzi tagħhom, imissa użaw ir-rieda tagħhom
biex ikunu leali lejn Ġesu Kristu. Refaw is-salib u segwewh. Infatti, huma magħrufa bħala id-dixxipli tiegħu. Dixxiplu huwa student. Student illi qiegħed jiddependi fuq l-għallim tiegħu biex jiggwidalu u jmexxilu ħajtu kollha. U allura Pietru qed jgħid dan il-fatt li aħna ħallejna kollox u segwejnik ma jikkwalifikanix għas-salt Alla. Bħalli kieku aħna arax differenza minn dak iż-żagħżugħ, u da parti tiegħu Ġesu ma ċanfrux lil Pietru talli għal dil-mistennija jew dit-tama tiegħu li se jkun hemm premju aktar quddiem għal dawk is-segwaċi ta' Ġesu. Aħna ħallejna kollox isegwejniek, mela se jkun hemm għalina. Bħalli kieku Pietru qed jippretendi li ħajkun hemm barkiet pożittivi għalih. U Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom li fir-riġenerazzjoni meta bil-bniedem ipoġġu fuq it-tron tiegħu intom ukoll għad poġġu fuq it-tron u tiġġudikaw it-12 tribù ta' Iżrael. Ġifieri Ġesu hawnhekk ma ċanfrux għal mistennija ta' premji aktar quddiem. Matul l-Iskrittura Alla jimmotivana u ħanidwek jixprunana, jatina il-kuraġġ biex iva nżommu l-ħarsa tagħna fissa fuq is-salt nasmewit, infittxu l-ewwel lila ila għaliex hemm premju kbir għal dawk li huma lejali lejn Ġesu. Infatti, fl-aħħar paġna tal-Bibbja, Rivelazzjoni 22, Ġesu jgħid ara jien ġej malajr u l-kompensa tiegħi imiegħi. Jiġifieri Ġesu se jrott lil kull wieħed skont emilu. Skont kif inti aġixxejt, skont il-għażliet u d-deċiżjonijiet li inti ħadd matul ħajtek, Ġesu se jirrikompensak. Ġesu difatti jippremja jew nistgħu ngħidu jinkuruna il-ħidma tal-grazzja tiegħu stess fuliedu. Ġesu isemmi sikwit il-premju. Jgħidilna li meta titlob jew issum jew tagħti il-karità, toqgħodx tagħmel hekk biex bħala show quddiem in-nies, meta titlob idħol fil-kamra privata tiegħek, hemmhekk itlob lil missierek li jara fil-moħħbi u missierek li jara fil-moħħbi mbagħad jippremjak fil-beraħ. Meta jasal iż-żmien imbagħad jippremjak. Tajjeb, jiġifieri l-idea ta' premji għandna napprezzawha u iva insommuha bħala xi ħaġa li timmotivana għal fedeltà akbar u akbar lejn Sidna Ġesu. Jiswielna illi insegwu lil Ġesu. Infatti Pietru stess qal aħna ħallejna kollox u segwejniek. Jiswielna jew le? Well, insibu nies bħalma kien pereżempju il-missjonarju Skoċċiż David Livingstone, forsi smajtu bih, dana għatta l-parti kbira ta' ħajtu missjonarju fl-Afrika. U lejn tmiem ħajtu, in-nies kienu jħobbu jgħidulu, jaf kemm għamilt sakrifiċċji, mort hemmhekk f'dak il-faqar kollu u ħallejt il-kumdità tad-dar u kollox. U David Livingstone kien jgħidulhom qatt m'għamilt sakrifiċċju. Qatt m'għamilt sakrifiċċju. Huwa privileġġ għalija li naqdi lis-Salvatur tiegħi. Dik kienet it-tweġiba dejjem tiegħu. Qatt m'għamilt sakrifiċċju. Mill-banda l-oħra naqraw fl-Iskrittura illi aħna ikkmandati biex inkunu nippreżentaw lil nfusna jdur intom bħala sakrifiċċju ħaj. Ġifieri nifhmu u napprezza il-sentiment ta' David Livingstone qatt m'għamilt sakrifiċċju. Għaliex li naqdu u li nservu u li nsegwu wara Ġesu huwa privileġġ kbir. U allura privileġġ u allura ġieħ illi Alla jista' jagħtina. Tajjeb, mill-banda l-oħra waqt li qegħdin interqu lejn Sion hemm fuq, ovvjament, hemm sakrifiċċji x'nagħmlu, jiġifieri bir-rieda tagħna aħna qegħdin nażlu din il-ħaġa u mhux din il-ħaġa. Kull darba qegħdin nażlu dak li huwa eċċellenti. U dak li huwa eċċellenti f'dinja ta' dnub, f'dinja postata minn Alla, allura se jinħoloq konflitt. Pawlu fil-ittra lil Filippin kapitlu 2 jgħid iżda anke jekk qed nitferra bħala tiswiba fuq is-sakrifiċċju u l-qaddi tal-fidi tagħkom nifraħ u nitenna magħkom ukoll.
U l-istess intom ukoll ifirħu tennew miegħi. Qegħdin taraw? Il-fidi tagħna tesiġi minna il-fatt li aħna qegħdin nafdaw f'Ġesu. Tajjeb? Dik il-ħaġa tesiġi minna illi jkun hemm sakrifiċċju. Jkun hemm sakrifiċċju u wkoll illi aħna naqdu lil ħaddieħor is-sakrifiċċju u l-qadi tal-fidi tagħkom. Vers 27 allura Pietru jgħidu aħna ħallejna kollox u segwejniek mela x'se jkun hemm għalina. X'se jkunu dawn il-benefiċċji kbar tas-saltna għalina il-fidili ġenwini. X'barkiet Alla ir-riserva għal dawk li jħobbuh, xi privileġġi se jżejjinhom bih. Nistgħu nanticipaw bħala disċipli leali u impenjati lejn Ġesu in-Nazzarenu, Ġesu glorifikat, nistgħu nistennew li se jkun hemm kumpensa, se jkun hemm premju, se jkun hemm barka. Ġesu ma iċanfarniex għal din it-tama. Anzi, jafferma illi kif jitkellem intom li segwejtuni jgħid, intom li segwejtuni. L-ewwel nett jgħid illi aħna id-disċipli tiegħu il-marka distintiva minn nies oħra li qegħdin insegwuh. Insegwuh, qegħdin nittamaw fih, qegħdin nafdaw fih, sakrifiċċju wieħed fuq is-salib ħafrinna dnubietna u issa il-ħajja tagħna qabda ma' tiegħu. U fih aħna u fina u aħna fih niddependu fuqu u allura wkoll nimitawh. Meta aħna qegħdin insegwu lil Ġesu jew niddeskrivu l nfusna bħala disċipli tiegħu, jiġifieri illi aħna qegħdin nimitaw il-karattru tiegħu, karattru illi urih bħala karattru ta' mħabba, ta' ħniena, ta' kumpassjoni, ta' maħfra ħaddieħor. Ġesu hekk jiddeskrivina. Intom li segwejtuni. U din l-assigurazzjoni tferraħna vera. Intom li segwejtuni. Ġesu jaf bina. Jaf kull wieħed u waħda minna mill-kbar żgħar illi qegħdin insegwuh. Mhux għal wiċċ in-nies, mhux għal xi premju mondan jew xi prosit tan-nies, imma qed insegwuh mill-konvinzjoni illi hu ta' bilħaq il-Messija. U Ġesu wkoll ikompli biex jagħtina weda stupenda. Vers 28. Tassew ngħidilkom illi fir-riġenerazzjoni se poġġu fuq it-tron u tiġġudikaw it-12 tribù ta' Iżrael. Hija tama illi ma tfalli. Ġesu qed jgħidilna, aqalaw għajnejkom minn fuq ir-realtà ta' issa. Tagħmlux l-iżbal li jagħmel iż-żagħżugħ Sinjur. Il-baqa' fissat, ikkakmat mar-rikkezzi tiegħu ta' bħalissa. Erfgħu ħarsitkom l-qudiem il għaliex hemm tama illi ma tistax tfalli. Tassew ngħidilkom illi fir-riġenerazzjoni x'inhi ir-riġenerazzjoni. Kelma tqila li tintuża darbtejn biss fil-Bibbja darbtejn biss hawn u f'Titu. Palingennesija, anke bil-Grek hija kelma twila li tfisser palin għal darb'oħra u gennesija tafu l-tip tal-ġenesi. Xi tfisser ġenesi? Bidu. Mela, palingennesija bidu ġdid. Se jkun hemm bidu ġdid. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art u x'ġara minn dak il-ħolqien bħalissa jinsab taħt is-saħta tad-dnub. Vera? Bl-inġustizzji kollha qegħdin isiru, imma Ġesu qed jgħidilna illi għad ikun hemm riġenerazzjoni. Twelid ġdid tal-ħolqien. Twelid ġdid tal-ħolqien. Bidu ġdid. Kif għattilkom tintuża f'Titu f'sens personali. Dak li ġara lilna, Titu 3 vers 5. Alla salvana mhux minħabba l-opri li konna minna fil-ġustizzja, mhux għax konna tajbin. Salva. Ma skont il-ħnina tiegħu, bil-ħasil tal-riġenerazzjoni u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Ir-reġenerazzjoni, it-twelid mill-ġdid. Hawnhekk Ġesu qed jirreferi għat-twelid mill-ġdid tal-univers kollu. Tal-univers kollu.
ħares il-qudiem għal nistgħu nsihula riabilitazzjoni. Forsi smajtu għad riabilitazzjoni meta jkun hemm forsi żagħżugħ li jkun qabad il-vizzju ta' droga u jkun tfarrak u spiċċa. Vera? F'saħħtu literalment mitluq mela. Daħluh tali ċentru tajjeb biex jagħmel programm ta' riabilitazzjoni biex jerġa' jsir kapaċi jidħol fis-soċjetà. Tajjeb programm ta' dixxilpina biex ma jibqax li hu imma ħanidwek jerġa' jiġġedded. Tajjeb hekk Alla se jagħmel mal-ħolqien, Alla se jirrinnovah il-ħolqien. Se jġeddu. Ġesu fl-aħħar kapitlu tal-Bibbja kollha fl-Apokalissi jgħid ara jien se nagħmel kollox ġdid. Kollox. Qed jibda minna li nemmnu fih, li qegħdin nafdaw fih, aħna ħlejja ġodda fi Kristu Ġesu. Jekk xi ħadd fi Kristu hu ħolqien ġdid. Fil-prinċipju int li tafda fi Kristu Ġesu int ħolqien ġdid minn issa. U frattant Alla mhux biss lielna imma wkoll l-ambjent il-ħolqien kollu tiegħu għad ikun irrestawrat. Meta nsemmu restawrazzjoni għandek xi ħaġa li hija imkissra, jew forsi ma taħdemx, tista' tkun magna, tista' tkun pittura mqatta, tista' tkun biċċa għodda li tuża fil-ċina. Tajjeb, ma taħdemx tista' ġibha taħdem. Hekk ukoll Alla qatt jirrestawra il-ħolqien. Forsi ġili tkellimtu ma' xi ħadd taqsmu miegħu l-Evanġelju u ġibilkom l-ilment jew jipprotestalkom jgħidu Alla, fejn hu Alla? Jekk hemm Alla, għaliex hawn tant gwerer u inġustizzji u sofferenzi u x'qed jiġri issa fil-Ħamas hemmhekk fil-Gaza? Għalfejn? Kif jista' jkun hemm Alla jekk hemm tant tbatija, tant mewt, tant uġieħ? Meta rasquli din l-oġġezzjoni, jien ngħidilhom stennew u taraw. Alla għad jirriġenera l-ħolqien. Dal-ordni preżenti ta' bħalissa iva, nammettu. Huwa imdamdam u mkisser bid-dnub. Ħerba sħiħa ta' inġustizzja, ta' dnub lampanti, frattant nafu illi mhux se jibqa' hekk għal dejjem. Dal-ħolqien Alla għad jirrinnovah. U allura rrid insaqsik minn issa jiena. X'tama għandek illi se tkun parteċipi f'din id-dinja l-ġdida? Illi inti se tkun attwalment mistieden biex tgawdi din id-dinja ġdida u mhux ikkonsenjat fid-dlamijiet ta' barra, fin-nar li ma jintefix, għaliex il-Bibbja tagħmilha ċara. Illi bħalma hemm ħajja ta' barka u sliem u ferħ għall-ġusti hemm ukoll l-infern għall-ġusti. U jaqblinna nagħtu każ il għaliex dawn ir-realtajiet ħadd ma jista' jaħrabhom. Kif nista' inkun parteċipi, kif nista' jkolli sem f'din id-dinja ġdida bl-indiema u fidi Sidna Ġesu Kristu. Ebda triq oħra, l-indiema ġifieri li inti tagħti darek għad-dnub u iva tiddependi tħares lejn Ġesu, il-ħaruf Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja u tara fih is-Salvatur personali tiegħek. Dawn huma essenzjali. Pietru meta darba tkellem mal-Lut fl-Atti 3 versu 21. Wara li spjegalhom x'ġara rigward Ġesu ta' Nażaret, imbagħad jgħidilhom indmu mela. Taraw? X'għandha tkun ir-reazzjoni tagħna? Indmu. Ibdlu ħsibijietkom dwarkom tibqgħux tippretendu li intom tajbin bħalma għamel daż-żagħżugħ. Il-qallu li dak il-kmandamenti kollha osservajthom indem anke mit-tjubija tiegħek. Għas-separa mill-ħażen tiegħek. Indmu. U duru lejn Alla biex dnubietkom ikunu imħassra. Meta għandek illum sejħulu whiteboard
fil-klassi, tajjeb, u taqbad u tħassar kull ma jkun hemm miktub, allura dak jisparixxi. Nubbietkom kunu mħassra permezz ta' Ġesu. Ħalli jiġu żminijiet ta' freskezza mill-preżenza tas-sit u jibgħat lil Kristu appuntat għalikom Ġesu, li s-sema jeħtieġ jilqgħu sa żminijiet tar-restawrazzjoni tal-ħwejjeġ kollha. Meta se jiġi Ġesu? Meta jkun wasal iż-żmien biex Alla jirrestawra l-ħolqien. U b'min ħajrrestawra? Ġesu se jgħidilna, ara jien se nagħmel kollox ġdid. Ġesu se jirritorna biex jiġġudika d-dinja lil kull individwu li għax fuq l-art u jirrinova iġeddet il-ħolqien bil-qawwa omnipotenti tiegħu. U allura Pietru qed jgħidilna Ġesu se jibqa' fuq l-lemnija tal-missier, is-sema jeħtieġ jilqgħu sa żminijiet tar-restawrazzjoni tal-ħwejjeġ kollha li dwarhom Alla tkellem b'fomm il-profeta Qaddisa mill-antik. Pietru kien jaf għall-Bibja u kien jaf kell profeti Eżekiel, Ġeremija, Mosè u l-bqija kollha kważi tkellmu dwar din it-tama li Alla jpoġġu quddiem niesu. Illi le, il-ħażin mhux se jibqa' jaffeċ fuq it-twajjeb fuq din l-art. Imma Alla qatt jirrestawra kollox. Iżajja wieħed minnhom fil-ktib tiegħu kapitlu 65 vers 17, għaxara. Alla qed jitkellem hawnhekk, għaxara. Ġifieri Alla jridna nistaġbu u għandna b'xiex nistaġbu hawnhekk. Ara jien noħloq smewi ġodda u art ġdida. Wow! U l-ħwejjeġ ta' qabel ta' bħalissa ġifieri. Din il-disgrazzi kollha u dan id-dnub kollu l-ħwejjeġ ta' qabel mhux se jkunu miftakra iżjed jew jiġu fil-moħħ. Iżda tennew u firħu għal dejjem f'dak li noħloq. Għax ara noħloq lil Ġerusalem ma' l-ferħ. Ġerusalem hija s-simbolu tal-poplu tagħha. Poplu ferħan balla tiegħu. Il-poplu tagħha lena u jien ukoll se nifraħ Ġerusalem u nitenna bil-poplu tiegħi. U mhux se jinstema aktar fija il-leħen tal-biki u l-ħoss tal-ħajat. Dawk l-affarijiet ta' bħalissa se jkunu għaddew, osfru, sparixxew. Sparixxew. Dakinhar imbagħad il-ħaruf imexxina lejn lejjun ta' ilmijiet u s-sħana ta' xemx la tikwi u lanqas ixxawatna aktar. L-affarijiet skomdi, l-affarijiet ħżiena, l-affarijiet inikwitużi ta' bħalissa jkunu għaddew. L-istess Iżajja lejn l-aħħar tal-ktib tiegħu jgħid għax bħalma smewi ġodda u l-art ġdida li nagħmel se jibqgħu qudiemi. Se jibqgħu qudiemi. Dan l-univers ta' bħalissa Alla qatt jqirdu biex min joħroġ univers ġdid. Tgħidu li kif. Stenna u tara. Laqqas ma naf kif. Imma nemmen f'Alla omnipotenti, Alla li sta kollox li kapaċi jagħmel ħwejjeġ għax hekk iddikjara li se jagħmel. Bħalma smewi ġodda u l-art ġdida li nagħmel se jibqgħu qudiemi ddikjara s-sit, hekk nisilhom u jisimhom jibqa' u jiġri minn qamar ġdid għal qamar ġdid u minn sabat għal sabat l-umanità kollha se tiġi biex tmil quddiem jgħid is-sit. Bħalissa minoranza ċkejkna ta' bnedmin jarfu il-Alla. U jirrikonoxxu u jifirħu bil-fidwa li ġabilna bibnu Ġesu. Dakinhar fl-univers ġdid. L-umanità kollha se tiġi biex tmil quddiemi. Il-poplu li jabita fl-univers ġdid, fid-dinja ġdida, se jkun il-poplu mifdi ta' Ġesu Kristu. Ħabakkuk ukoll. Ħabakkuk wieħed mill-profeti żgħar, però f'kapitlu 2 vers 14 tal-ktib tiegħu. Jgħidilna l-art qatt tkun mimlija bit-tarif tal-glorja tas-Sid. Bħalma l-ilmijiet jagħtu libra. Aħna għandna xorti li Malta hija gżira u l-ilmijiet tal-baħar narawhom kontinwament. Kemm jagħtu l-ilmijiet libra? Kompletament. Għaliex il-baħar jikkonsisti b'ilma u ilma biss. L-art għad tkun mimlija bil-glorja tat-tarif tas-Sid. Ara ma taħsbux li aħna s-segwaċ ta' Ġesu aħna telliefa. Aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna.
Dinja tama, hija tama li Alla jpoġġi qudiemna għadha mhijiex reali, għadha mhijiex preżenti, imma se tkun. Xi darba se tkun. Pawlu jgħidilna illi għandna nifirħu għaliex is-salvazzjoni tagħna hija eqreb minn dwem minna l-ewwel darba. Kull ġurnata li tgħaddi, żomma f'moħħok din. Qegħdin noqorbu 24 siegħa lejn dik ir-rinnovazzjoni tal-ħolqien. Ismew ġodda u l-art ġdida. Id-dnub f'dik l-ordni ġdida tal-ħolqien id-dnub ma jkunx iżjed. Ħlief fl-għadira tan-nar l-infern. Li huwa ħanidwek il-ħabs ta' dawk li jmutu f'impenitenza, f'ribellioni kontra Alla. Il-mewt ukoll tkun meluba. Bħalissa l-mewt hija xi ħaġa komuni. Però minn issa stess nistgħu nisfidaw il-mewt u ngħidula ja mewt, fejn hija r-rebħa tiegħek? Ja qabar. Fejn hi l-qalba tiegħek? Il-qabar ma jelibniex. Jistgħu niżluna fih, però Kristu jgħidilna għad tiġi sija. Li dawk kollha huma fl-oqbra għad jisimgħu leħni u joħorġu. Dawk li jagħmlu s-sewwa għal qawmien tal-ħajja, dawk li jagħmlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Il-mewt hija meluba, Kristu qeliba bl-irxoxt tiegħu. Ukoll fl-ordni ġdida is-saħta tkun imneħħija. Tiftakru meta Alla qal lil-Adam misħuta tkun l-art minħabba fik. U dik l-art għada misħuta, qegħdin ngħixu fuq art misħuta. Kull fejn nirfsu, tafu, qegħdin nimxu id-dinja, qegħdin nimxu fuq ċimiterju. Però s-saħta għad titneħħa. Ġesu refa s-saħta fuq innifsu għal niesu biex ikunu flok. Is-saħtjati imbierka mill-missier. Finalment, u inevitabilment, il-mansweti jirtu l-art. Il-mansweti, mhux il-potenti, mhux il-supervi, mhux il-gburin, il-mansweti jirtu l-art. Waħda mill-beatitudnijiet ta' Ġesu. Li ħada minn Salm 37, il-għaliex jgħid għal xi 5, 6 jew 7 darbiet, il-ġusti għat jirtu l-art, il-mansweti, il-ġwejdin għat jirtu l-art. Salm illi ħajdwek jixelilna triq qudiemna biex ma naqtawx qalbna. Xi ħaġa li anke inkantaw dwarha regolarment il-fatt li għandna tama mhux biss tal-ġenna, ma wkoll li qed ngħixu fuq art ġdida, art Alla ħalaq il-bniedem biex jgħix fuq art. Nifhmu għadi? U se jkollna l-ġisem tagħna mqajjem mill-mewt, ġisem li tista' tmissu bħalma d-dixxip li messew il-ġisem ta' Ġesu mqajjem mill-mewt. Tomas daħħal idejh fil-pjank tiegħu. Allura missuni waraw għax spirtu m'għandux laħam u għadam bħal m'għandi. Se nkunu nies reali, però nies immortali. Waħda mill-għanijiet tagħna tgħid qal dejjem mal-mulej. Xena dil-verità. F'kull kelma hemm, f'dil kelma hemm ħajja mill-mewt, din immortalità. Dak li qegħdin nistennew. L-immortalità, jiġifieri konna ġisem li ma jmut qatt. Hawnhekk f'ġisem ta' dnub, assenti mid-dar, iżda kuljum qed noqrob lejh u qed narah aktar ċar. Pawlu jgħid li bħalissa naraw f'mera mhux ċar. Mhux il-mera tal-lum. Mera tal-lum ċar, imma l-mera ta' żmien u tal-fejn senilu kienet tkun tal-bronz u kont tara xbija ma mhux ċar, ambigwa kienet tkun. Bħalissa naraw f'mera mhux ċar ma mbagħad narawh wiċċ imwiċċ. Narawh wiċċ imwiċċ. Il-wedi talla isibu liva u l-emmen tagħhom fi Kristu Ġesu u ma jistgħux ifallu. Għaliex għax Kristu jibqa' iwetta il-kariga tiegħu ta' sultan. Sultan illi għad jintroduċi ġustizzja mal-art kollha. F'Mattew 12 vers 20 jgħid illi jibqa' jirrenja sakemm imexxi l-ġustizzja għal vittorja. Għal vittorja sħiħa. X'hawn ġustizzja fuq l-art bħalissa? Minu qawwi jaffeċ fuq id-dajjef, fuq id-debboli.
u fuq il-vulnerabbli. Imma Ġesu għad imexxi l-ġustizzja għall-vittorja. Le, l-istorja tad-dinja mhijiex bħal kieku qegħdin nduru fiċ-ċriek sena wara sena u ma aħna ħansnu mkien. L-istorja tad-dinja hija linja li għad twassal lill-avvent glorjuż ta' Ġesu Kristu. Imbagħad kollox jagħmel sens. Il għaliex ikun wasal iż-żmien għal smewwiet ġodda u għal ġdida. Din hija tama tagħna l-fidili. Li aħna leali lejn Ġesu l-irxoxtat bħalissa mormija, bħalissa majra. Imma Ġesu darba qalilna tibżawx merla żgħira, tibżawx. Għalfejn tikkonfondu. Tibżawx merla żgħira għax oġbu missierkom jagħtikom is-saltna. Oġbu missierkom jagħtikom is-saltna. Meta se tidher b'mod evidenti dis-saltna, b'mod glorjuż, b'mod sħiħ mal-miġġa tiegħu. Mal-miġġa tas-sultan. Mal-miġġa tas-sultan Pietru fl-ittra tiegħu kapitlu 3 vers 10 jgħidilna imma jum is-sit għad jiġi bħal ħallil. Il-kuntest huwa li kien hemm nies li kienu qegħdin maqdru jgħidu fejn il-wegħda tal-miġġa tiegħu? Qed tifhem? Għaseb wara llum li għaddew 2000 sena kemm jgħidu inna fejn hija l-wegħda tal-miġġa tiegħu. Għalli rieġa ġej. X'sar minn dak il-wegħda? Ma jum il-mulej għad jiġi bħal ħallil li fih smewwiet se jgħaddu bit-gargira u terror bħal meta l-ljum jgħajat li jwerwer il-kulħadd. U l-elementi nħarqu se jkunu distrutti u l-art u x-xogħlijiet fiha se jkunu esposti. La darba dal-ħwejjeġ kollha għad ikunu hekk distrutti jew meqruda. X'tip ta' nies jeħtieġilkom tkunu f'imġieba qaddisa u pjetuża. Pawlu qed jirraġuna, Pietru qed jirraġuna ma' hekk. Tafu li hekk ħajġri. Mela kemm imisna nippreparaw ruħna. Kemm imisna bl-imġieba qaddisa tagħna ikollna dil-konfidenza wkoll ukoll nħajru l-ħadd ieħor biex jingħaqad magħna. Intom tistennew bil-ħerqa u taġlu l-miġja ta' jum Alla li minħabba fih is-smewwiet imqabbad se jkun distrutt, se jkun meqrud u l-elementi jinħarqu u jiddewbu. U ix-xjentisti jgħidulna, jgħidulna li dan l-univers hija xi ħaġa ovvja, dan l-univers qed jispiċċa, qiegħed jiddeterjora, qiegħed jiddajjef, il-ħin kollu kull sekondu qed jespandi. U għad jispiċċa. Second law of thermodynamics ngħidula. Dan l-univers hija xi ħaġa ovvja li qiegħed jispiċċa, riesaq lejn tmiemu. U n-nies jiddispraw u jgħidu x'tagħmel. Imma Pietru jkompli jgħidu dik l-imma hija imma kbira. Hija imma kbira li tagħmel differenza kollha. Imma skont il-wegħda tiegħu qed nistennew smewwiet ġodda war ġdida li fihom tagħammar il-ġustizzja. X'differenza minn bħalissa? X'differenza? Fihom dal-univers ġdid se tkun tagħammar il-ġustizzja. U allura l-imwielda mill-ġdid dawk imsejħin minn Ġesu Kristu, il-magħżulin tiegħu. Għax Ġesu għalinna mhux intom għażiltu lili, ma jien għażilt lilkom. Il-magħżulin tiegħu, il-maħbubin tas-situ Salvatur għad ikunu introdotti f'dan il-wirt. Aħna eredi tal-Alla. Pawlu jgħidilna fil-Rumani 8. Eredi tal-Alla u eredi ma' Kristu jekk miegħu imbagħtu biex miegħu wkoll inkunu glorifikati. Se nkunu mdaħla f'dan il-wirt mal-miġġa ta' Kristu wara nkunu mqajma mill-mewt u ġġudikati. Mbagħad nisimgħu l-istedina fi kliem il-parabola prosit għaddej tajjeb u fidil. Kont fidil biftit ħwejjeġ se naħtrek fuq ħafna idħol fil-ferħ ta' sidek. Tgħidli s-selta se tkun din x'univers huwa univers li fih il-ferħ, il-beatitudni, il-ġustizzja se jkunu prominenti. U se tkun l-attività tagħna. Ħafna nies jistaqsu ma x'għodu nagħmlu għall-eternità? Ħaniddejqu forsi. Alla għal min jafu
għal min jafu huwa sors ta' ferħ u pjaċir għal dejjem. Għala David f'Salm 16 fil-preżenza tiegħek hemm milja ta' ferħ u qudiemek hemm għaxqa għal dejjem. Forsi ma nistgħux nikkonċepuha din, ma nistgħux nimmaġinawha, però fil-preżenza tagħha fuq dinja ġdida se jkun attività. Ġesu jgħid lill-apostoli jgħidulhom se tiġġudikaw, poġġu fuq tronijiet u tiġġudikaw fuq il-12 tribu ta' Iżrael. Tiġġudikaw f'sens ta' gvernar u tmexxija bħal l-imħalfin ta' Iżrael. L-imħalfin ta' Iżrael Jefta, Gideon, Sansun, daw kienu nies mexxejja li Alla kien iqanqal biex jigvernaw fuq il-pajjiż meta ma kienx għatem sultan. U l-istess ħaġa, jew xi ħaġa simili, il-fidili ta' Ġesu Kristu dawk il-nies mifdija se jkunu qed jaħkmu fuq l-art ġdida. Bħalma qal Adam fil-bidu nislu u oktru u waħkmu fuq l-art. U dik il-ħakma flok ma wettaqnija fil-ġustizzja illum qegħdin nafġu fuqha. Frattant, jekk naqraw il-parabola ta' Ġesu f'Luqa 19 fejn kien hemm sultan qassam il-miniet muniti lill-qaddejja tiegħu. Imbagħad wara żmien der l-ewwel wieħed u qallu Sinjur, il-mina tiegħek qalet 10 miniet oħra u qallu prosit, il-sir tajjeb. Għax kont fidil fl-iżgħar ħaġa, isimgħu issa, kont fidil f'ċuċċata żgħira. Tħaddem il-munita tiegħi. Min waħda għamilta 10 inti bil-bżulija tiegħek. Għax kont fidil fl-iżgħar ħaġa ħajkollok awtorità fuq 10 tibliet. Tex differenza. L-omor ċkejkon qasir tagħna bħalissa se jiddetermina r-rwol li se jkollna f'din id-dinja il-ġdida. L-apostli għandhom il-privileġġ speċjali Ġesu jgħidilhom illi tpoġġu fuq tronijiet u tiġġudikaw it-12 tribu ta' Iżrael. L-apostli ovvjament kellhom din ir-rabta speċjali ma' Ġesu bħala l-ambaxxaturi tiegħu, l-araldi tiegħu illi bdew biex ipproklamaw l-Evanġelju. Però dan jgħod għalihom biss, meta Ġesu qal l-apostli intom se tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm u fil-Ġudea u fis-Samarija u fl-art kollha. Lilhom biss qed jgħid? Oriġinalment qala lilhom. Imma laħqu għamlu dik illi marru mal-art kollha le. Dak li qal l-apostli oriġinali qed jgħidu lilna wkoll. U l-istess ħaġa hawnhekk nistgħu nifhmu iva illi il-fidili kollha se jkollhom xi tip ta' gvernar, ta' tmexxija, ta' ħakma fuq l-art. Illi forsi ma nistgħux nifhmu kif u x'fatta. Ġesu fil-Luqa 22 lill-apostli jgħidulhom intom li bqajtu miegħi fit-tiġrib tiegħi u jiena nikkonferixxi jew nagħti saltna lilkom. Bħalma missieri ta' saltna lili sabiex tieklu tixorbu mal-mejda tiegħi f'saltnati u se tpoġġu fuq tronijiet tiġġudikaw it-12 tribu ta' Iżrael. L-istess diskors qed jirrepetihom. Ma nnotaw x'se tkun il-pożizzjoni tagħna se nieklu nixorbu mal-mejda tiegħu ħajkun hemm din komunjoni intima mas-Salvatur tagħna. Tgħiduli imma din il-qagħda se tibqa' dejjem iva. L-ewwel ħolqien li Alla ħalaq. Tajjeb, il-bniedem ħalqu li jista' jinbidel. Ħalqu tajjeb u ġust u għaref u qaddis. Madam wa. Fl-ordni ġdida, fismew ġodda war ġdida. U li Alla ħajkunu garantiti illi ma jaqgħu qatt u qatt. Il-qagħda mbierka tal-fidili se tkun sikura u dejjema. Il-Bibja taffermah dan. Daniel 7, per eżempju, vers 27. Imbagħad is-sovranità, id-dominju u l-kobor tas-saltniet kollha taħt is-sema jingħataw lin-nies tal-qaddisin tal-ogħla. Saltnatu se tkun saltna eterna u d-dominji kollha jaqduh u jobduh.
jkun hemm sigurtà għall-eternità. U għavalla pena li aħna nkunu fidili lejn Ġesu Kristu minkejja kollox, u bħal Pietru naslu biex ngħidu sinċerament aħna ħallejna kollox. Mhux l-interessi tiegħi, mhux l-ambizzjonijiet tiegħi, issa rrid ngħix għalik mulej Ġesu. Int li ħabbejtni u tajt li nnifsi jafalla pena? Well, il-kumpensa hija stravaganti. Fi kliem Ġesu, kull min ħalla djar jew aħwa subien jew bniet jew missier tfal li minħabba ismi għad jirċievi mid-dar biżjed. Ma stawx namlu għaddin bħala somma aritmetika. Ġesu qed jitkellem b'mod iperboliku, qed jgħidilna ħatatu ftit, però se jintraddilkom ħafna, ħafna u ħafna. Il-barkiet tas-salvazzjoni sħiħa se jkunu inkomparabbli. Ma tkunx tista' tqabbilhom ma' sakrifiċċji li tkun għamilt għal Ġesu matul ħajtek hawnhekk. Dak li lajn qatt ma rat, u l-widna qatt ma semet, u l-qalb qatt ma immaġinat xejja Alla għal dak li jħobbuh. Pawlu jgħidilna Alla diġà irrivelawna, diġà tagħna ħjiel tajjeb x'għandna. Għaliex? Għax Alla jrid mhux biss ikebsilna t-tama, ma jżomma tama soda. Tama illi biha nibqgħu mexjin minkejja id-diffikultajiet, minkejja l-ostakli, minkejja l-iskoraġġimenti ta' id-dinja. Nibqgħu mexjin sakemm iva nitlu fil-wirt etern. Jim Elliot kien missjonarju żagħżugħ li miet martri fl-Ekwador. U waħda mill-sayings tiegħu memorabbli ħafna. Jim Elliot jgħid mhuwiex iblaħ min iċedi kull ma jistax iżommu sabiex jikseb dak li ma jistax jitilfu. X'għandi fuq l-art? Bħal da żagħżugħ kellu ħafna proprjetajiet, ħafna flejjes, kellu min kollox, tajjeb? X'ġaralu dak tilifhom kollha. U tilef lihu nnifsu. Jim Elliot jgħid mhuwiex iblaħ min iċedi kull ma jistax iżommu dak li għandna fid-dinja ma jistgħux inżommuh biex jikseb dak li ma jistax jitilfu. Ġesu jikkonkludi billi jgħidilna imma ħafna mhux kollha. Ħafna li huma l-ewwel għad ikunu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Jista' jkun dak kien proverbju ma nafux. Ma Ġesu jirrepetih kemm il-darba, mhux biss hawnhekk, issa jgħid parabola u jerġa' jagħlaq b'dan l-istess diskors. Hekk tal-aħħar se jkunu l-ewwel u tal-aħħar u tal-ewwel l-aħħar. X'li tifisser biha? Well, il-fidili aħna li nemnu f'Ġesu se naqsmu flimkien fil-barkiet smewtija. Din hija verità li hija illustrata bil-parabola li sejtina il-ħaddiema li marru jaħdmu fl-għalqa ta' dwieli min beda kmieni filgħodu, min beda f'nofsinhar u min beda u għamel sija biss u il-foreman ħallasom l-istess. Dika se naraw għal-ġimgħa d-dielek Alla jrid. Is-salvazzjoni però tallimna l-parabola li hija determinata mill-ħniena divina, mhux mill-isforzi jew fit-tul tal-ħidma umana. Il-mogħdija tal-grazzja divina sekwit tirreversja il-mistennija tagħna. Aħna nippretendu mod u Alla fil-grazzja tiegħu jagħmel mod ieħor. Pereżempju, wieħed reliġjuż u moralista bħalma kien iż-żagħżugħ vera, qabli n-nista madwaru qalu dan vera ħana jilli ħajasal għax ara kemm huwa kuxjenzjuż, ara kif jipprova jobdi l-liġi talla, u għandu l-flus, ġifieri jista' jagħti l-karità u jżid allura mal-merti tiegħu. Kieder l-ewwel wieħed fajnejn in-nies, Ġesu qal dak jiġi l-aħħar. Dak jiġi l-aħħar. Infatti, telaq imnikket għax kien wieħed li kellu ħafna proprjetajiet. Frattant imbagħad issib wieħed bħal Zakkew illi kulħadd kien jgħajru bħala ħallilu brigant. U Ġesu daħal għandu Zakkew nidem u Ġesu qal illum ġiet is-salvazzjoni lid-dar għax dan ukoll huwa wild Abraham. Wieħed ħalli li salva, wieħed reliġjuż ma jsalvax.
tal-ewwel jiġu l-aħħar, tal-ewwel jiġu l-aħħar. Mhux skont il-pożizzjoni onorabbli jew prestiġjuża tiegħek li tgawdi f'dil ħajja, mhux għax il-president tal-pajjiż. Qed tifhem? U allura għandek id-dritt. Le. Alla lil Samuel darba qallu l-mulej ma jarax kif jara l-bniedem. Il-bniedem ħares lej il-bixra esterna. Inħares lejk u narak, inti wild nobli hu. Inti testa ferrata, morano, għandek ġebbieda, ġenealoġija tan-nobli. Allura nistma' kaħja ma' ħadd ieħor. La, Alla ma jħares lej il-bixra esterna. Iżda s-sita ħares lej il-qalb. Alla jaf x'hemm fil-qalb. U għalhekk Ġesu jgħidilna ħafna li huma l-ewwel jiġu l-aħħar. Dawk tal-aħħar jiġu l-ewwel. Tal-ewwel huma dawk li maħabba il-rikkezzi, l-edukazzjoni tagħhom, il-pożizzjoni soċjali tagħhom, il-prestiġju, it-talenti tagħhom u l-bqija, dan huma stmati fil-għoli min-nies. Appoġġhom fil-pedestal. Frattant fil-ġudizzju finali dawn in-nies jidhru f'dawl ieħor. U tal-aħħar huma dawk in-nies anonimi. Il-poplu tal matul iż-żminijiet. Nafu minn kienu nies anonimi, nies li ħadd ma jaf bihom. Tmur taqra l-history books ma ssibhomx msemmi hemmhekk. Vera? Dawn ma tal-aħħar illi skont Ġesu jiġu l-ewwel. Jiġu l-ewwel. Ħafna li huma l-ewwel qatt jkunu l-aħħar u tal-aħħar l-ewwel. Il-punt kruċjali matul dal-episodju kollu. Bdejna biż-żagħżugħ, imbagħad Ġesu jwissi dwar ir-rikkezzi. U issa qed jagħtina dittama ta' smew ġodda war ġdida. Il-punt prinċipali hu qiegħed insegwi l-Ġesu għax dik huwa l-fattur determinanti għal ħajtek u għall-eternità. Intix leali lejh, intix qed tiddependi fuqu b'ġismek u ruħek biex l-għonet jaħfirlek dnubietek, jifdik għalih innifsu, jagħtik il-ħajja eterna u jagħmlek werrit miegħu għal tul l-eternità. Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna dan huwa Alla veru. Ġesu huwa Alla l-veru u l-ħajja eterna u li iż-żgħar ħarsu ruħkom mill-idoli, għax idoli hemm ħafna u jattirawna. Ġesu għadu kif wissina dwar wieħed minnhom, l-għana. Li inti taħseb li aktar ma tikseb, aktar ma tgeddes, aktar ħaseb tkun sikur. Ħarsu ruħkom mill-idoli, il-għaliex Alla wieħed veru hemm. U der fostna u jismu Ġesu Kristu. Ħankunu assigurati li ninsabu marbutin miegħu, li għandna sem minnu, li ta' bilħaq u ġenwinament nemnu fih. Hemm differenza kbira bejn tipprofessa l-fidi u tippossiedi l-fidi. B'malti sempliċi, hemm differenza bejn tgħid li temmem f'Ġesu u temmem f'Ġesu. Tarfu għad differenza? Ħafna nies jgħidu li jemmnu f'Ġesu. Ftit huma dawk li ta' bilħaq jemmnu f'Ġesu. Kunu assigurati il-mhux biss tipprofessaw l-fidi u tgħidu bil-sinkom jiena nemmen l-Evanġelju, imma li verament tippossiedu lil Ġesu Kristu. Hemm biss tkun it-tama sikura tagħna. Amen.